Ix-xogħol fuq it-tieni interconnector bejn Malta u Ragusa fi Sqallija laħaq ragward ieħor fit-tlestija tiegħu bil-manifattura u l-ittestjar ta' makkinarju kruċjali nitħabbar permezz ta' stqarrija minn Interconnect Malta fejn spjegat li xogħol importanti fuq il-makkinarju bħal dak tal-autotransformer tlesta fit-Turkija. Dal-apparat se jkun qed inaqqas il-voltaġġ minn 220 kV għal 132 kV biex ingħaqad b'mod aħjar mal-Grid Nazzjonali ta' pajjiżna li tuża tali voltaġġ. Apparti minn hekk permezz ta' dan l-apparat mistennija li titnaqqas il-ħela ta' enerġija u tiżdied l-effiċjenza fit-trasmissjoni tagħha. Bħalissa għaddej proċess li se jara li pakkeġġar ta' trasformer u żewġ reatturi li mistennija jħallu l-fabbrika fit-Turkija lejn nofs Ġunju li ġej minn hemm dawn jinġibu lejn pajjiżna fil-Port il-Kbir u l-Port ta' Pozzallo Sqallija. Dan il-proġett jagħmel parti mill-pilastru ewlieni tal-IC2 fil-viżjoni tal-enerġija iddiżinjata biex jirdoppja l-kapaċità ta' Malta u jsaħħaħ b'mod sinifikanti s-sigurtà tal-provvista fil-waqt li appoġġja tranzizzjoni lejn is-sostenibilità. Dan l-investiment ta' 300 miljun euro ġie approvat għal finanzjament mill-RDF u jikkontribwixxi direttament għal sistemi enerġetiċi intelligenti u stabbli. Il-proġett ġie rikonoxxut bħala operazzjoni ta' importanza strateġika fil-programm 2021-2027 bl-ammont tal-finanzjament Ewropew allokat u ta' 261 miljun euro.